Fil-gżira tat-tletolji tħabbar li sitt għaqdiet u kumpaniji se jibbenefikaw minn 190,000 euro permezz tal-iskema majs sabiex jirrestawraw is-swali tagħhom. Dan l-investiment huwa mmirat lejn il-kreazzjoni ta' niċċa ekonomika ġdida fil-gżira Għawdxija li ma' niċċa tattira avvenimenti u firi lejn l-istess swali. Il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri sostna li dawn il-proġetti se jkollhom nefqa' totali ta' madwar 380,000 euro fejn nofshom se jiġu finanzjati mill-Ministeru għal-Għawdex permezz tal-iskema majs. Għandna sitt NGOs u anke mis-settur privat li propri qegħdin jinvestu sabiex jupgradjaw anke is-swali tagħhom sabiex ikunu jistgħu jilqgħu xejn inqas minn 150 persuna f'kull lok. U dan propju qed isir bil-għajnuna tal-Ministeru għal-Għawdex fejn ser ikun qiegħed imbagħad jiffinanzja 50% ta' din l-ispiża kollha. Id-direttur tat-Turizmu u l-Iżvilupp Ekonomiku fil-Ministeru għal-Għawdex, Ronald Sultana, tenna li s-sitt applikazzjonijiet li benefikaw minn din l-iskema kienu l-aktar eligibbli minħabba l-kobor tas-swali tagħhom. Fost is-sitt kumpaniji u entitajiet li se jibbenefikaw hemm il-lukanda Kempinski f'San Lawrence, in-Nadur Teen and Youth Center u s-sala tal-bandi tas-soċjetà fil-Armonika Santa Maria Żebbuġ. Il-Ministru Camilleri fakkar kif din l-iskema ġiet imħabbra sena u nofs ilu f'nofs pandemija u dan juri l-impenn tal-Ministeru u l-Gvern biex ikunu ta' spalla lil-għaqdiet u kumpaniji Għawdxin.